Nilqawkom eżis dawk li tissegwu dan il-messaġġ l-umana. Il-mulejtikom il-grazzja biex dak li ħad isimgħu verament jidħol f'qalbkom u jbiddilkom u jitrasformakom. Ejn nitolbu minn qalbna. It-talba li ħanejt ejda minn qalbek. Il-mulej qed jisimek u qed jara qalbek. Missi Qadis. Grazzi ta' ibnek Ġesu Kristu. Grazzi li inti sejjaħt li. Għamiltni parti mill-poplu tiegħek. Daħħaltni fis-saltna ta' dawl ta' ibnek Aziz. Illum jiena tiegħek. Il-kelma tiegħek hija l-ikel tiegħi. Is-saltna tiegħek hija r-realtà tiegħi. U llum jiena ngħix b'realtà ola u differenti. Mulej kellimni llum. Fejjaqni fejn għandi bżonn fejqan. Eħlisni fejn għandi bżonn ħelsin. U kompli birikni mulej biex nkun ta' barka għalik u għal-poplu tiegħek. U użani f'dawn iż-żminijiet biex nkun eżempju ħaj ta' Kristu ħaj fostna l-Maltin u Għawċin u madwar id-dinja kollha. Irċievi glorja u nur f'isem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Poġġu bil-qiegħda u iftħu fi ktib tas-Salmi 91. Illum ħanaqraw s-Salmi u anka ħanitolbuh u ħaniddikjarawh fuq ħajtna. Però isimgħuni sewwa aħwa. Il-Bibja mhijiex xi ktieb you copy and you paste. Qed tifhmu għadi? Il-Bibja mhux xi ktieb xi artiklu li aħna bħalma nagħmlu fuq il-computer, you copy something and then you paste it somewhere else. Il-Bibja hija l-kelma qaddisa tal-Alla. Il-Bibja hija il-patt tal-Alla miktub. U aħna jiena u inti ngħixu il-patt ħaj. Ġimgħa l-oħra l-mulej kellimni ċar. U ħanerġa' ngħidha il-mulej qalli. Xi kultant inħoss il-mulej inħossu jgħidli. Xi kultant ikolli jisi kelma li tiġi f'moħħi. Imma din kienet kelma strong. Qalil il-ġimgħa l-oħra. U fi żminijiet li qed ngħixu fihom għal dak li għandkom intom moħħ biex tifhmu widnej biex tisimgħu kemm vera totta lina f'dan iż-żminijiet. Il-ġimgħa l-oħra qedtilkom kelma x'qalli il-mulej għalikom u għall-poplu tiegħu. Qgħid il-poplu tiegħu biex ipoġġu l-patt tiegħi fuq fommhom. Tell my people to put my covenant on their lips. Kemm minnkom jekk ma smajtuhx, please morru simgħu jgħid fuq il-YouTube. Put my covenant on your lips. Ir-raġuni li jiena u inti suppost distintament differenti mill-poplu tad-dinja minħabba l-patt, huwa biss minħabba l-patt. Għedtilkom xi tfisser patt. Isimgħuni. Bħalma ġieli għedtilkom, tiftakar darba għedtilkom u ġieli ngħidha u ħanerġa' ngħidha u tajjeb li jalla Malta kollha jisimgħuha u għawdex kollu jisimgħuha. Meta darba kont fuq programm ta' Xarabank u kien hemm waħda ħdejja qalt li jaqgħu inti minn dawk li temmen li l-mara tissottometti r-raġel tagħha. Tiftakar għedtilkom. Għedtilha iva nemmen. Qalt li dejt mhux ħanagħmel hekk, għedtilha tħabbix rażek Alla ma kienx qed jgħid għalik, kien qed jgħid għall-poplu tiegħu, inti min tiġi. Intom jaqgħu tiġbru l-flus, intom temlu fid-dex ma' l-offerta da żgur mela biex joqgħod joħodhom il-pastor. Ejja nisimgħu disk oħra ħasra. Iva aħna niġbru d-deċma minn qalbina tid-deċma u by the way l-offerta wkoll u kol ħaġa oħra xi ngħidlek kollox tajtu lill-mulej mhux id-deċma biss. Mhux lilek imma inti mhux tal-mulej. Inti ta' xejn.
Tiġġetta xi ħadd ieħor xorta waħda anyway. Tad-demonju iva. Ekku. Għax kulħadd għandu sid fil-ħajja, jew sidek Alla, jew sidek id-demonju. Jekk tuħu għalik, ħalla żin. Dik hija r-realtà assoluta. Jew inti parti minn saltna ta' dlam, jew inti parti minn saltna ta' dlam ta' dawl. Imma l-poplu talla, peress li huma grati ta' x'Alla jagħmel magħhom kontinwament, aħna ntuħ porzjon żgħira biex is-saltna tiegħu jkompli titmexxa. Imma d-dinja Alla qatt ma jitlob id-deċma u l-offerta mid-dinja, imma jitlobhom mill-poplu li għandu patt magħhom iva. Iva jitlob ilhom iva. Anzi laqqas għandu jitlob ilek darbtej għax issinti kollox tiegħu la inti tiegħu. That's it. M'hemm bżonn għada l-mulerja ġejli isma' ħatatili ħajtek illum int. Mbagħad ġimgħa wara inti ħatatili ħajtek mhux tiġa tajtilu darba u daqsik. Unkompli nimxi. Unkompli nikber f'dik ir-relazzjoni, dik hija r-realtà tagħna. Dik mhix ir-realtà tad-dinja. Amen. Intom taqraw ktieb, iva naqraw ktieb, infatti naqraw 66 wieħed minnu. Il-Bibja. U tgħidli xi temnu kollu nemnu minn cover sa cover. Anka ta' Adam u Eva temmina iva nemmina 100% li kien hemm raġel wieħed u mara waħda, żgur li ma kienx mara u raġel dak żgur. Iva nemmen li beda b'raġel wieħed u beda b'mara waħda. 100%. In brainwash. Le, I am body washed, soul washed, spirit washed. I'm completely washed. I'm brainwashed. And you are brain dead. Allura dali ħanejtu għal-poplu tal-la. Mux għal-ħnieżer, Kristu jgħidilhom ħnieżer. Kristu jgħidilhom klieb. Mela, jien u int, jekk aħna ġenwini, dak li jwija dan il-patt, il-Bibja, u għatijak, l-għawa tal-Musulmani, l-għawa tal-Buddisti, u laqqas huwa tal-Reliġjużi, u laqqas huwa tal-Ati, u laqqas dak li huma jaħsbu li huma tajbin. Dawn huma biss, dawn huma wedid biss għal nies ta' patt. U b'wiċċna minn quddiem bla tlaqliq ikklejmja l-patt kull jum. Wara kollox kienet l-idea tal-Alla li wedulek mhux int wedtu lilek innifsek. Amen. Għax imbagħad hawn ċertu grupp ta' ex suppost imsejħa Kristjani oħra. Li Kristjani bħalna jgħidula intom ta' name it and claim it? Yes. Mela inti you doubt it and you remain without it. Hallelujah. Yes, I name it and I claim it from cover to cover. What's your problem? Jina kelli papa. Kien għallimni proverbju, ma mux tajba l-ġognis, ja? Naqra rated. Sawa, imma tibżawx tirrispondu għax intkom għandkom l-iktar news glorious fidejkom li intom tgħixuh doqtuh l-iktar poplu privileġġjat fid-dinja, tibżawx u tistħux minnu. Hallelujah. Thank you, Lord. Jiena ma mbaxxi rasi għal ħadd. Ħlief Kristu. Issa ħalli biex ħadd ma jikkwatani barra mill-kuntest. Iva nonora u nirrispetta għal dawk ta' fuqi, għal dawk imbaxxi rasi, mhux bl-istess mod bħal Kristu fis-sens li huma assolut, x'hekk jiżbaljaw ninżof bokk il dawn huma ma jiżbaljaw. Sewwa, imma iva nara fl-awtorità fil-Knisja nara fadi. Dik hija stabilita minn Alla. Il-pastor tiegħi nonorah, dawk li ma fuq nonoram, u hekk għandek tagħmel int ukoll. Jekk titgħix fordni alignment fil-Knisja tal-Alla. Amen? U jaqbel lilek għal protezzjoni wkoll. Anyway, imma fej jiġi verità jiena ma nlaqlaq lil ħadd
U bħalma tafu għax intom għalek tiġu għaw naħseb. Sawax kiku tidu tisimaw xiex u tisimaw kiku għaw ħafna pozit fej sajtu mortu u ġejdulkom dak li tixu tisimaw. Imma għawnek tiġi pritkata l-kelma bla kantunieri. Amen. Għax sew intom u sew jien iktar minnkom rridu nattu rendikon. Amen. U dak il-jum xi darba ħajasal da. Tafu li xi darba da ħajasal dak il-jum. The day of reckoning one day will be here. Hallelujah. So, meta illum ħanaqraw Psalm 91. Għax Alla l-inna il-poplu dalla wedna protezzjoni. Protezzjoni. Aħna protetti. U Malta sejra l-qoddim minħabba River of Love. Minħabba poplu bħal River of Love li huwa nferrex ma' jisna Malta u Għawdex. Nies li bħal ta' poplu River of Love jħobbu lill-Alla, jixtiequ joġbu lill-Kristu, jimxu mal-Bibja, jonaraw il-Kristu. Mħabba River of Love u oħrajn bħal River of Love, Malta mħabba fina sejra l-qoddim. Għax kieku tkun ħafnar minn li. Amen? Thank you, Lord. Għalix, għax Ġesu jgħidlek, inti il-melħ tal-art. Mela tiħux għalik meta jgħidulek melħa. Jgħidulhom qed inwettaq l-iskrittura. Inti id-dawl tad-dinja. Id-dawl tad-dinja. Id-dawl tad-dinja. Mux id-dawl tas-sema, id-dawl tad-dinja. Tiddi fuq id-dinja. Meta tiddi fuq id-dinja ġvi inti msejħ biex tagħmel differenza. Amen, jina inti differenza. Jina inti ir-risposta ta' pajjiżna. Amen? Hallelujah. Grazzi mulej. Allura Psalm 91 li ħanaqraw u ħaniklejmjaw li jiena niddikjaraw niklejmja fuq ħajti kull jum. U jekk insejt tiklejmjah fuqek inti llum ikklejmjajtu jiena għalik fuqek. Għax jiena nikklejmjah għal River of Love kollu kull jum. Għal poplu ta' River of Love kull jum. U nitlob għalikom kull jum. Nroxxi d-dem ta' Kristu fuqkom kull jum. Nieħu awtorità kull pjan tal-għadu li jiprofa jġib kontra l-familji u l-poplu ta' River of Love kull jum. Hallelujah. You have no idea how blessed you are. Because you have Him, you have each other, we have the Word of God. U aħna poplu tal-mulin. Amen? Hallelujah. Imma Psalm 91, u ħanaqraw passaġi oħra, mhuwiex għal kulħadd. Laqqas huwa għal-reliġjużi, laqqas huwa għal-Kristjani ta' tradizzjoni. Dan huwa għal-nies tal-la. Dawn huma għal nies għajmu minna minn dak ħallex jorqod. Ma tistax torqod meta tippritka jien. Għax inġibek fuq television rijien. Issa żgur mhux ħajrqod. Love you, brother. Hallelujah. Amen. Darba milta l-wieħed ġieli għedtilkom fuq għaw kol. Meta kont rejma Bible College, beda jorqod dejja, minne, mux ħanħallik torqod dejja. Kif tista' torqod taħt kelma anointed bħal di? Kif tista' torqod? Reġera għadet itlaq il-wara, ġbejn, itlaq il-wara, barra dekx dejja, itlaq wara. I was bold, man, and I'm still bold. Darba, wahda, għandukom kama tħobbu l-istajjer. Darba kien wahda, din u bnejda. Ġiet minn Xarabank ukoll. It's amazing how God uses Xarabank to bless me all so much. Anyway, u diġit fuqi, konna nisnu fl-imkien għabel fi żmien. Insomma, nisnu fl-imkien, konna għamil nazifna fl-imkien darba. U konti ġa Kristjani, konti ġa ngħidilhom bil-mulej. U meta ratni kont ġejt barra Malta u ratni,
Għart li għara minnaw, għart li inta għadek, praise the Lord. Għart li inta għadek l-istess. Għattila le, għattila kem sirt ħafna minni. Għada ridek għar mill-lum. Għad-dinja maħjar fi Kristu. Amen. Thank you, Jesus. I love how the Holy Spirit gives me words, ek. U dak li kun is-samru, ek. Ma konċ għed nistenna dik il-risposta? Sibtek ħatajt li, watadni, praise the Lord. Sorry, did I offend you? That's not humble. That's dumb. And stupid. If you want an example of humble, look at Jesus. Mux il-papa u l-xipatri. Dak humble. Lil min kallu bżon jazzizom, jazzizom. U l-min kallu bżon jħobbom. Janaqom, uħobbom. Amen. Hallelujah. Mela Psalm 91 huwa għal poplu. Kulħadd jgħidha. Li huwa ħaġa waħda ma Alla. Għana ngħidha di. Psalm 91 hija għal poplu li huwa ħaġa waħda ma Alla. Mux għal-poplu li jemmen falla għetlek jien. Il-bicċa kbira ta' Malta jemnu falla. Ma għetlek xek. Jien għetlek għal-poplu li huma ħaġa waħda ma Alla. U huma ħaġa waħda falla. Mux għal-poplu li huwa well-meaning, ħasra u miskin, religious, jew għal-poplu li ħin kollu jizzebbeġ u kull statwa li jara f'kull kantuniera jbusa u joqgħod jagħmel xi talba qudiema. Laqas għal-poplu li forsi jiġu knisja bħal River of Love, hawnhekk jitqu imma mbagħad ħajjithom jagħmlu li jridu. U għax mhumiex daqshekk smart u mhumiex daqshekk sharp. Taqra l-omna għal-Facebook u tara fejn huma mal-mulej. Hello. Mela. Ħanibdew naqraw, vers wieħed. Hallelujah. Innu taw li Psalm 91 hija konverzazzjoni bejn Alla u l-bniedem tal-Alla. Għal dawk li intom ma kontux tafu, ħanaqra l-konvert, anzi ħaniklejmjalkom u nistqar fuqkom. L-ewwel Korintin 6 vers 17. Xtajt. Minu, whoever is joined, ħanibda bl-Inglis l-ewwel. Whoever is joined is the same word that God uses between a husband and a wife, joining. And the two shall become one. Minu maqut ma' Kristu huwa ħaġa waħda miegħu. Ftakara dik iskrittura. Whoever is joined unto the Lord is one spirit. Weżemawni sewa. Jekk jiena vera nammar fi Kristu, jiena u Kristu mhux tnej, jiena u Kristu wieħed. ħantikom daqxej, mux bl-istess mod, imma saċertu punt mill-Ispirtu kol l-istess. Saċertu punt. Aħna nafu l-Alla l-Missir li ben l-Spiritu Santu huma ħaġa waħda. Ġesu għalinna jina u l-Missir ħaġa waħda. Pero kol għalinna li jina u l-Knisja ħaġa waħda. Jina u Kristu ħaġa waħda. Intu Kristu ħaġa waħda, taf. Darba tilkom frażi u ħafna minnkom ħadtu xokk sakemm dejtu terġgħu tieħdu n-nifs lura. Għax qed tilkom I do not follow Jesus Christ. Jien ma nsegwix Ġesu Kristu. Jiena ngħix fih.
Ġesu jsejjaħ in-nies biex jimxu warajh. Imma mbagħad qalilhom imma ġej l-Ispirtu Santu warajja biex imbagħad għalissa timxu warajja. Imma mbagħad meta jiġi mbagħad tibdew timxu fija. Għalhekk Ġesu qalilhom għad baqa' ħafna affarijiet oħrajn x'ngħidilkom imma għad m'għandkomx il-kapaċità tifhmuh u għalhekk ħajkolli nibgħatilkom l-Ispirtu Santu biex tistgħu tifhmuha dak li ħadd irid jiġi. Ħajjiġi kreazzjoni ġdida, ħadd tiġi umanità ġdida. Ħadd tiġi realtà ġdida. Kulħadd jgħid warajja, r-realtà tiegħi hija differenti minn dik tad-dinja. Ir-realtà tiegħi hija differenti minn dik ta' madwari. Ir-realtà tiegħi hija differenti minn ta' dawk li huma qraba tiegħi. Ir-realtà tiegħi hija differenti minn ta' bosta hekk imsejħa Kristjani oħra. Ir-realtà tiegħi hija differenti ħafna. Illum int qajt ma' Kristjani ħobb il-Alla. Għalli x'ħat tagħmel illa għalli issa, tlu xejn ħanagħmel, xejn nagħmel iktar. Għalli ma smajx bil-coronavirus, għetlu xejn nagħmel. Għalli ma ħadd tagħmel xejn, għalli xejn nagħmel, nkompli nħaffaq ħarbun nitlob. Xejn nagħmel, xejn nagħmel. Għalli m'intix tinkwieta għalli forsi n-nies ma jiġux il-knisja, għetlu le. Għetlu jiena tinħalli kollox fidej il-mulej jaf kollox. Tafx il-fisad dik u jekk ma jġuġ il-nies il-knisja, għajli kif ħatħallas għal-knisja. Il-Bibja tafx dar. Jekk Alla ma jibnix il-knisja, il-ħaddiema jaħdmu għal xejn. Mela, jekk Alla mhux ħajibni għad il-knisja, li ovvjament it's bit too late now għax issa benija. Jien mhux qed nibni l-knisja da, jien mhux qed nibni l-knisja. Jien mhux qed nibni River of Love da. Daqshekk kim tak inti bxi wara raġel. Għali jett tiġi hawn. Qed taħli ħajtek ta. Min jiġi hawn għax Kristu sejjaħlu. U Kristu qed jibni l-knisja tiegħu. Għalhekk ma niċċassax li River of Love tkompli tikber. U ma niċċassax meta jitilqu xi wħud. Il-mulej jibni u l-mej jġarraf. Ma tibżax, ma tibdil as xejn. Zero. Nada. Għamilt pat minn nifsi munix ħanimxi minuta fil-bizza. No. I am a man of covenant and I serve a covenant keeping God. Jena naqdi Alla li żomm il-pat tiegħu. That's it. Il-lejla ħanorqod komdu. Minix ħanibża minn xejn. Għax dak kollu li mhux parti mis-saltna ta' missieri u Sidi Ġesu Kristu m'għandu l-ebda jgħid fuqi. M'għandu l-ebda jgħid fuqek. M'għandu l-ebda jgħid fuq il-bniedem talla. Amen. Kull marda hija legali f'ġismi. Kull virus jekk jiġi kontra tiegħi jibbawnsja lura fis-sem Ġesu Kristu ta' Nazaret. Halleluja. Fin-natural nieħu l-precautions li għandi bżonn nieħu, imma dak m'hemm bżonn ikun hawn xi coronavirus jista' jkun kwalinkwa fil-ħajja normali. Anke l-Bibja tgħidlek anke Alla għamel ruxma ta' chapters biex jgħallem il-poplu tiegħu kif jgħixu ħajja healthy. Sanitary laws. Alla taf li Alla ta' sanitary laws il-poplu tiegħu sanitari. Meta mara jkollha xar tagħha. Għandek ċertu affarijiet x'għandek tagħmel biex iżommnak li nifsek nadifa. Ma kellux għalfejn jiġi bżonn il-2020 biex inkunu nafu għandu. Alla għandu ħafna liġijiet fil-Bibja li huma sanitary laws. Alla jgħidlek jekk inti tmur dej il-mejtin jew tifin il-ġaħat kif għandek tnaddaf lilek innifsek. Dawk għadhom joddu sallum il-ġurnata dan. Kif tidda? Li maħniex aħna taħt liġijiet dawk li jgħidulhom il-liġijiet ta' Mosè, tat-tempju, tal-offerti, dawk, ma tfittxew xejn dawk kollha. Amen?
Halleluja. Grazzi Ġesu. Mela, aħna li aħna ħaġa waħda falla. Aħna li aħna ħaġa waħda malla, din hija l-weda issa għal daw il-poplu. Ejja naqraw. Int kulħadd jagħmilha jien. Jien li ngħix għall-ken tal-oli. I dwell in the secret. Secret, I love the word secret. Issa naraw skritturi oħra. Jiena li ngħix, isimgħuni intom, moħkom hawn Kristjani. Ħantikom revelazzjoni jekk taqbduha tajjeb ma taqbdux tajjeb xorta. Moħkom hawn. Il-Bibja tgħidlek fil-Ktieb tal-Lut kapitlu 9. Morru qraw dak il-kapitlu, taf kemm fih revelazzjoni dak il-kapitlu? Tal-bliħ kemm fih revelazzjoni dak il-Bibja. Tgħidlek li Ġesu daħal fil-post l-aktar qaddis, daħal minn hemm darba l dejjem. Taf li qatt ma ħareġ s'issadu? Xi darba trid joħroġ biex jiġi l-Knisja tiegħu. Il-post l-qaddis fis-sema kull mandu bib wieħed huwa entrance, does not have an exit. Kull binja għandha entrance and exit. Il-binja tas-sema għandha entrance waħda. You never exit. Now, għalhekk he who dwells, not he who visits. Dak li jammar, mhux dak li jżur. Għaw ħafna minnkom iżżuru River of Love. Xi kultant iżżuru l-mulej. Mbagħad terġa' tmur tagħmel li trid int. Mela da s-salm ħansaraħlek rasek ma jgħodx għalik. Għaliex mhux qed jaħdem pastor dan is-salm fil-ħajja tiegħi? Ejja nibdew mill-ewwel weda. Inti tagħmar fil-preżenza tal-Alla. Kontinwament. Allura inti qatt ma tiżbalja. Il-moment li niżbalja, jiġifieri niżżerżaq mal-bankina ta' barra. Nerġa' dħol. Għax bħalissa rrid naqanejx, irid nkun qabaż. U mbagħad nerġa' nidħol u anta niġi ġejżis inti mhux hemm inti mhux dejjem tgħid li jkun hemm, ma nibqa' naqajem, issa niġi. Kapix? Mela, one, dan il-weda taħdem għal min jammar fil-preżenza tal-Alla. Issa, fit-teorija, suppost kull Kristjan jamman fil-preżenza tal-Alla, għax il-preżenza tal-Alla jeda fik. Għax issa t-tempju tal-Ispiritu Santu sirt int. M'hemm bżonn tmur tempju f'Ġerusalem darba f'sena. Però David kellu revelazzjoni u għalhekk Ġesu jissejjaħ bin David. David kellu ċertu revelazzjonijiet tal-patt il-ġdid. Anka Giuseppe kellu ċertu revelazzjonijiet tal-patt il-ġdid li l-poplu tiegħu ta' żmienu ma kellhomx. X'jiġifieri se jkollok kif tammar fil-post sigrit? Fejn hu dal-post? Ħalaxa il-post sigrit fejn hu? Għandkom xi toqbem hekk iddaħlu niżjovija? Fejn hu dal-post? Mela biex jaħdem il-kumplament tas-salmi, jiena rrid inkun hemmhekk qed nammar. Mhux inżur fil-weekend, mbagħad mit-tnejn sal-ġimgħa nerġa' nħarba d-dinja. Imma Alla ma jaħfirlix, iva, ma ftakar li inti qed tikkawża ruxmata ġrieħi lilek innifsek u qed kontinwament qed tipposponi l-pjan tal-Alla f'ħajtek. Kontinwament. Jien li ngħix fil-ken tal-oli li nammar għad-del ta' dak li jista' kollox. Intom ġieli ħsebtu fuq għada salm. Mela l-għandu del, mela dawl għandu del. Li ma dawl għandu del. Alla u dawl,
U salvazzjoni tiegħi. Dik l-iskrittura ta' God is light. 1 John 1 verse 7, 6 and 7. Mela kif jista' jkun dil-bozza għandha del? Kif jista' jkun dawl u jkollu del? Id-del huwa il-post li tant inti qribu, għandikom revelazzjoni issa stess. Are you ready for this? Are you ready? Għamel ftit minuti, le 15 minuti tkun diġà mixwi, ftit sekondi. Anka ngħidlek issa stess, tħares lejn din it-tubu hekk ara, dil-floodlight. Ftit sekondi. Taf li tibda tara l-iswed fih. Ġielu ngħidu? Li issa d-dawl qed tħares lejn id-dawl u fl-istess inqas issa tara. Jiena u inti meta nagħmru fil-preżenza t'Alla, meta jien qed ngħix relazzjoni kontinwa, ix-xogħol fil-preżenza t'Alla, l-iskola fil-preżenza t'Alla. Kif passer ma tgħix fil-preżenza t'Alla? X'irid nagħmel? Li jiena moħħi se naqrawha Kolossin 3 vers 4. Ħsibijiet kontinwament fuq. Kemm inti boring int, għax inti għandek ma taqgħinx miegħu. Meta inti taqa' miegħu, tgħid x'qed nitlef jiena I want more. Id-dinja ma jifhmux dal-kliem ta'. Għalhekk inti jekk tara xi ħaġa ħażina tniktek dak il-ħin. Jekk inti tisma' xi ħaġa ħażina tniktek dak il-ħin. Jekk jiena ngħid xi ħaġa ħażina taqbiż minn fommi, ma l-ewwel l-Ispirtu Talla dak il-ħin arrests me. Why? Ħalli l-Ispirtu Talla jipproteġġini biex ma nkomplix. Jien li nammar fil-ken tal-oli, jiena li nħenx fil-ken tal-oli u nammar fid-dar fid-del ta' dak li jisa kollox. Ħanilkom vers, tiftakru fl-Atti tal-Apostli kapitlu 5, jekk vers 15. Ismawni aħwa. Mela Pietru kien għaddej. Il-Bibja tgħidlek, Pietru kien għaddej fit-Tura ta' Ġerusalem. U d-del tiegħu li beda jaqa' fuq nies morda bid-del bdew ifiqu. Bid-del li waqa' fuqu. Imma dak id-del tiegħu jew id-del Talla beda jaqa' fuqu. Għaliex? Għax Pietru kien jgħix f'revelazzjoni ħaġa waħda malla. U għalhekk l-apostli jisimgħuni. Aħna nafu li minn punto di vista ta' storja ngħidu qatluhom. Mhux vera? Min miet għal Kristu ma tistax toqtlu iktar. L-apostli ma qatluhomx, l-apostli ċedew it-tinda. Għaliex Pawlu kemm il-darba provaw joqtluh u jerġa' jqum. Għax kienet għadha ma spiċċax is-sentenza li l-pjan Talla fuq ħajtu. Jekk inti tagħammar u tgħix fil-ken tal-oli u tagħammar fil-ken tiegħu fil-del tiegħu, inti ħatwettaq il-pjan u tispiċċaħ il-pjan Talla fuq ħajtek. U bekk biss tista' ġġib il-glorja l-Alla taf. F'Mattew kapitlu 17 minn vers 5, Ġesu jgħid jiena ġibtlek glorja missier. Għax wettaqt dak li inti batni biex nagħmel. Halleluja. Xi kontrollak illum? Xi kontrolla lek ħajtek illum? Sigarett? Flus? Lob? Facebook? Xogħol? Hobby? Eżis aħwa, għabduha din ir-revelazzjoni. Idħol fil-preżenza Talla vera u prova pejjeb. Idħol fl-amara tiegħu tammar u prova edaj. Idħol
ara l-pornografija, jew ipprova għajjar il-xaħat, jew ħuda kontra pastor, bħalma jagħmlu xi ħud boloħ li qed iħejju ruħhom għall-infer. Ħanilkom rivelazzjoni oħra, ġejja. Adam u Eva dimbu il-moment li ħarġu bil-preżenza tal-Alla. Le, sewa nafna eżattament ċed ngħidlek. Tgħidli le, bil-kontra, dimbu l-preżenza tal-Alla telqed, vera. Le. Għaliex il-moment li ġew konxi tagħhom infushom nesew l-Alla. Brothers and sisters, x'tgħidlek id-dinja? Be yourself. X'għidlek is-saltna? Be Christ. Live Christ. Dwell in His presence. Allura x'għamel? L-ewwel dnub tiegħi u tiegħek taf x'inhu? Noħroġ mill-preżenza tal-Alla. Dak huwa l-ewwel dnub tiegħi. Ibda iqaf area River of Love. Ibda iqaf aqra l-Bibja. Ibda njora lill-Alla. Ibda oqgħod tagħmel ruxma ta' post vojta balali tal-balali u tal-baħnani fuq il-politika għax għadek ma ntqajtx malla għalhekk titkellem hekk. Għax min jitkellem hekk anke jiġi River of Love, għadu ma ntaqax malla, mhux vera. Thank you tal-li tiġi River of Love, sakemm ma taqlalix problemi nħallik tiġi, jekk taqla problema waħda nkeċċik il-barra. Daw taf jagħmlu min-nies għax għadhom ma ntaqgħux malla. Fusta. Jalla tintaqa' malla, ħalli tara kif il-Facebook tiegħek jiġi konsagrat. L-ewwel ma jsir Kristjan huwa Facebook. Tinnota min sar Kristjan fuq il-Facebook? Għax min nisa u ċajt u lob. U mbagħad għada praise the Lord, oh I love you Jesus. Hallelujah. Però hija ħasra meta jsir bil-kontra. L-ewwel ħafna praise the Lord u praise Jesus u I love you Lord, thank you for your word. Mbagħad isef daqqa waħda ġena għajna għal-ħmieġ. River of Love, inti tqajt mal-mulej. Inti tqajt mal-mulej. Vera tagħmmar fil-preżenza tiegħu, fid-del tiegħu. U jiena ngħid lill-mulej, kien tiegħi u qawwa tiegħi int. Alla tiegħi, fejn tgħix pastor? Fi Kristu. Min fejn inti? Ġej minn Alla. Mhux hekk jgħid fl-Iskrittura l-ewwel Ġwanni kapitlu 4 vers 4 tgħid hekk ta. Tgħidlek uliedi, intom ġejjin minn Alla. Alla bagħtek kif kont taf? Għax ġej minn Alla. Fejn tgħix? Ngħix fi Kristu. Int kif titkellem? Bħal Alla. Imma inti too much għax inti mhux enough. Do you think God does not have an answer? God always has the answer. U fi ktib tal-Proverbi kapitlu 25 tgħid, don't answer a fool according to his folly. Tirrispondix iblaħ bil-bluwa tiegħu. Imma irrispondih biex talmu tal-ima. But answer a fool according as he deserves. Ħalli ma mhux jaħseb li huwa għaref. Hallelujah. Kemm nuhu pjaċir meta xi ħadd iċċallenġjani. Ma tantx nuhu pjaċir challenges fuq il-Facebook, mhux għax mhux kapaċi nirrispondihom, imma x'hemm ħafna li ma jkunu tad-dinja jew jkunu żgħar fil-mulej. Allura ma nirrispondihomx ħallew fil-vojt u nuża l-imbirka magic wand delete block. Facebook mhux ħelti li tirrispondi ċertu affarijiet. Imma għax jista' jagħmel dannu lil min qed jara. Kien tiegħi u qawwa tiegħi jien Alla tiegħi jien fik nittama. Għax int mulej teħlisni mix-xibka tan-nassab u mill-mart. U mill-mart li jġib il-mewt. Bir-rix tiegħu jattik. U taħt ġwien ħajħ jitisken. Qed tinduna ismawni aħwa. Tiġi ġax tagħmel. Taqbad il-friles tagħha u titfaħħom taħt il-ġwina tagħha.
eye clash tagħmel. Taqbad il-friħ tagħha u ddawwar il-ġbina tagħha magħhom. Alla tgħidlek hekk. Għalhekk Ġesu jgħid lil Ġerusalemm, Ġerusalemm, kemm xtaqt niġbrok taħt ġbina ħajja taħti bħalma tiġi ma eża roqqa tiġbor il-fliles tagħha taħta. Aħna u inti, jiena u inti llum sa ċertu punt aħna l-Iżrael spiritwali miġburin taħt ġwien ħajja. Halleluja. Ma nibżax mill-biża tal-lejl. Anqas mill-vleġeġ li jittajru binar. Min pesta ma nibżax. Mill-virus ma nibżax. Allura inti ġifieri ma toħux ma toħodx attent. Nieħu il-precautions li għandi bżonn. Naħsel idejja, nixrob, sewwa norqod, nistrieħ, nikol sew, nieħu vitamini, naku mal-precautions li għandi bżonn. Għaliex, għax dak jissejjaħ mhux biża, dak jissejjaħ wisdom. That is called wisdom. Inti Alla, God gives us faith for healing and wisdom to stay healthy. Inti issa, jekk inti ħadoqgħod tikol il-junk food kull jum, joqgħod tpejjeb u jew nkella tieħu ħafna ħelu, dawn l-affarijiet huma kollha affarijiet li joqtlulek l-immune system. U jekk tieħu kafè u jekk qed tmut, imma jekk jien kollu tieħu l-kafè mhux tajjeb lanqas. Tafu li mhux tajjeb għalikom ħafna kafè? Halleluja. Mela jien ma nibżax mill-biża tal-lejl, anqas mill-vleġeġ li tar binar. Min pesta li tixxerred fid-dlam. Jew minn marda li tġib ħerba f'nofsinhar. El-fruħ jaqgħu ma' ġenbi. Isimgħu sew. El-fruħ jaqgħu ma' ġenbi. U 10,000 fuq l-emini. Imma lejn dari u lejja dan il-mart u dan il-virus ma jersax. Għax tarka u kurrazza il-fedeltà tiegħek. Int jien dan naraħ biss b'għajnejja. U nara l-ħlas li jieħdu l-ħżina għax jien għandi il-mulej il-ken tiegħi. Kulħadd jgħidha jien għandi il-mulej il-ken tiegħi. Jien għandi il-mulej u għal-ken tiegħi. Ħalli il-mart m'għandux jed fuq ħajti. Kull virus ikollu jiddiżintegra u jinxef jekk jiġi fil-preżenza tiegħi. Għax jekk jiġi fil-preżenza tiegħi, jiġi ħdej il-preżenza tal-Alla u Alla ma jistax jimrat. I've just made a bunch of religious people mad right now. Għax nafx qed jaħsbu li qed ngħid li jien Alla. Minix Alla. Però jiena ġisem Kristu. U Alla jagħmar fija. U Alla jagħmar fik. Hello. Intom temnu għal-Bibja u ma temnuwix. Ent vera temmina l-Bibja. Vera temmina l-Bibja. Vera l-Bibja tgħidlek dawn l-affarijiet, vera min bdejthom dawn l-affarijiet. Għax inti titkellem bombastiku. Kristu jitkellem hekk. Me and my father are one. That he die. Me and God are one. Dan isbaħ, dan ukoll qed idaj. Kull ma tnagħmel qed ngħid xejn il-Bibja. Imma ħafna Kristjani, they simply have a tag name but no revelation. Hallelujah. Għax int għandek il-mulej, jien għandi il-mulej, ken tiegħi. Għamiltu l-għoli l-amara tiegħi. Ebda kulħadd jiddikjara, ebda deni ma jiġrili. Ebda ħsara ma tersaq lej dari. Għax l-anġli tiegħu jibatli u jħarsuni fit-triqat tiegħi kollha. Fuq idejhom jerfawni li ma naħbadx ma xi ġebbla riġlejja. Fuq l-jun u l-lifa intimxi. Feħ tal-jun u serb intirfes. La tħabbeb mija jgħid il-mulej. Jien. X'qal il-mulej? X'qal il-mulej? Tħabbeb mijaj. Tħabbeb mijaj. Tħabbeb mijaj. X'qal Alla? Għax huwa raġel tajjeb jien naħilsu. Għax jitlob jew għax imur il-Knisja. Le. Għax
Sar ħaġa waħda miegħi. Sar ħaġa waħda miegħi. Aħwa, please moħkom hawn. Meta jiena u inti għedna iva lil Ġesu, aħna għamilna patt. U meta bnedem jagħmel patt, iż-żewġ min-nies isiru ħaġa waħda. Meta aħna ċettajna l-patt ma' Kristu, aħna sirna ħaġa waħda ma' Alla ta'. Ismani, kulħadd jgħid, jaqbad għajdlu moħħ, ifhimha di. Ħa nifhimha di. Għax la Alla għala, dik hija l-verità. Għax il-kelma patt tfisser li jiena sirt ħaġa waħda ma' Alla. Mhux jiena sirt ta' Alla biss, imma jien sirt ħaġa waħda miegħu. Bl-Ingliż kieku ngħidilkom hekk ara. I'm a God man. I'm not God. Jiġifieri I'm a man that is made one with God. You're a God man, you're a God woman. Apparti l-iskrittura kħeġobkom tgħid li l-ħajja talla hija fik, u tgħidlek li d-DNA talla, jiġifieri n-natura talla hija fik taf. Taf li l-Bibja tgħidha di. Kemm minnkom ma tafux fejna fil-Bibja tgħidha di? Kemm minnkom ma tafux li l-Bibja tgħidha di? Kunu onesti ejja. Kollha tafuha? Inta biqgħu kollha jekk tafu kollox jgħid isidilqu ta' ġoż. Jaqgħu tafu kollox qed ngħidilkom mela ħja ħanqafgħu spiċċaw. Morru. Halleluja, ħanaqraw skritturi oħra mali. La tħabbeb miegħi, kulħadd jgħid jiena tħabbib mal-mulej. U jiena niġi meħlus minnu. La għaraf ismi, la jiena raft ismu. U jħarisni. Jien insejjaħlek. Jew dan mulej tgħidha u jsejjaħli u jiena nwieġbu. Li qatt ma jkellimni l-mulej hemm żewġ raġunijiet. Jew intrux. Jew int mhux tiegħu. M'għandekx fejn titfixkel. Jew Alla ejja tikellmek imminti m'intix tagħtih widen. Jew int m'intix tiegħu. Għax Ġesu qal, in-naġ tiegħi jisimgħu leħni. Imma allura inti lilek il-ħin kollu jkellimni, jekk kieku jkellimni l-ħin kollu, kieku jiena vera mhux qiegħed sew, ħanejlek għaliex. Għax il-mulej għalfejn għandu jkellim kollha. Il-mulej taf xi jgħidlek kelma waħda u jeżżek biżejjed. Si. U wara kollox mhux qed ikellim ħin kollu għax qed jitkellem ilek ugu. That's a joke. Għax ovvjament Alla jista' jkellimna kollha f'daqqa, all right? Imma, isimgħuni. Mela, ovvjament li mulej jkellmek. Anzi, titnejlek għandek titkaza, jekk Alla mhux qed ikellmek. Jekk Alla mhux jitkellmek għandek titkaza u tħabber rasek u tħokk rasek. Kif Alla ma jkellimniex lili? Għalhekk ngħidilkom aħwa, hawn ħafna knejjes mimlija bin-nies. Imma kemm minnhom vera ma Alla, Alla biss jaf. Xi kultant inkun naf jien ukoll. Imma kemm verament Alla biss jaf. Għax jiena u inti ħaġa waħda mal-Alla. Jiena u inti, aħna ħaġa waħda mal-Alla. Uj. Ħansaqsikom mistoqsija, sajra ħares il dak taħdejk u ħares il dik taħdejk. Dak li dejja Alla, lilek idejjek. Dak li dejja lil Alla, lilek idejjek. Għax jekk le, tonight is your call to be born again. Jekk l-affarijiet li dejqu l-Alla lilek ma jdejqukx. Qiegħed fi triq il-wiesa. Int kemm indejjaq kollox idejqek. Le mhux kollox idejjaqni. Imma affarijiet li joffendu lill-Ispirtu tal-Alla jdejquni. L-ipokrezija dejjaqni. Sewwa li jiena nilab il-lottu mhux għax nieħu xi ticket l-ewwel hemm għalkemm nara naqgħod diffiċli biex nara Alla jmur jieħu xi biljett tal-lottu. Imma mżomm anyway. Sewwa
Imma l-nies li huma maħkuba minn xi ħaġa, jew sigaret, jew droga, jew pornografija, jew sess, jew jew odio, jew naqsa mafra. Inti l-Alla ma tqajġ miegħu żgur kieku qed tagħmelhom daw kontinwament. Għal dawk li tgħidu ma kemm jibsa di, mela kompli għamel hekk, have as much fun as you can right now because next one is hell. Screw as much as you want right now and as much as you can right now because next one is hell and that's called for eternity. Għax pastor ma nistax nieqaf. Għax maħkum bil-pornografija xi ħadd qalli. Sawa għalli ma nistax nieqaf. Ħansaqsik mistoqsija. Min jiexelu l-computer? Jien. Min jinfettex il-sites tal-pornografija? Jien. Min joqgħod hemmhekk jarahom bil-qiegħda? Jien. Tista' tieqaf. Tista' ma tixelx il-computer. Tista' ma tqallibx dawk is-sites. Tista' ma tpoġġix bil-qiegħda u tieqaf. Għax pastor sirt inħobbu. Għax inħobbu. Naf li huwa miżżewweġ ma' mara oħra u għandu tfal, imma nħobbu. Taf kemm inħoss. Għax għandi ħass, għandi ħafna ħass. Kemmu blaħ il-bniedem hu? Kemmu blaħ il-bniedem? How many times have we risked our eternity? Kemm il-darba aħna irriskjajna l-eternità? Inti ġilet għaddilek bil-korruturi ta' rasek, issa li kieku jina nkun ma' xi waħda fis-sodda li mhux marti. U Alla ħares għatta ħafna qalbi dak il-ħin. Man, I'm truly screwed. Jew qed inbneddi paffja, jew qed intaqqab, u dak il-ħin taqaflek qalbek. Taħseb li ħadmu qoddim Alla fil-glorja? Mara, kopja din ngħidilkom, isimgħuni. Raġel Siver de Malta dak jogħġbok. U Alla ħammur fuq xogħol ġimgħa. U ġie lura f'Tabut. Għax waqt li kien ġo hotel ma' waħda, waqfet lu qalbu. Issa għax kellu qalbu għajjena, jew kellha kellu xi mara żiemel. Miskin! Ħanajdilkom ħadd ma jiskanzel żaroħa għal nejka mal-infern. X'taħseb? Li mar qudiem Ġesu Kristu jiddib il-glorja dan? Miskin. Miskin, ta' qed ngħidlek miskin mhux biex inkun kejsaħ. Kiesaħ qed ngħidlek miskin għax il-bniedem dajjef. Għalhekk jiena u inti mhux inżuru l-Kristu għandna, nagħmru kontinwament miegħu u lej granfa miegħek tħallinix. Għax jien mingħajrek mostru. U għal ma dejli l-skrittura għarmat mux taf dalilek innifsek li lejna sot, ta' ma l-iktar għandek għod attent jek taħseb li n-sot. Għax jina sot, mux għax jien sot, għax u sot, jien sot għax sot u. Ġesu ħanin. La tħabbeb mija jina neħilsu. La għara fismi jien inħarsu. Alla la ta'alla, taf xed jgħamil? Għet jwejed. Alla letteralment għet jaħlefaw. Taf li għet jaħlef? Taf li skrittura tejlek fil-Lut kapitlu 6 ħalef? U jsejjaħli.
U jien imwieġbu miegħu nkun fid-dwejjaq tiegħu, neħilsu nerfalu ġieħu. Eżiż aħwa, irġiel u nisa. Għodu attenti x'tagħmlu għax forsi Alla jaħfillek dnubek. Imma l-ġieħ tiegħek titilfu. Inqabad ma tifel jew ma tifla. Orrajt Alla ħafillek. Misaw ismek imċappas għall-eternità. Għalmenu jekk mhux għall-eternità għal din id-dinja. Għax qabżitilha u marret ma' mara, jew marret ma' raġel ieħor, għax għaddiet minn fażi. Tajjeb, Alla jaħfillek, imissa mċabsa għal omrok. Għodu attenti ja ħasra. Ismawni, is-sigrit huwa da li tammar fil-kent tiegħu. Il-moment li tibda tgħid passer, mhux qed inħoss il-preżenza tal-Alla, mhux għax nimxu bil-ħass, imma taf li meta tkun mal-mulej, taf li il-preżenza tal-Alla tħossha, meta tkun sew mal-mulej tħossu. Mulej għax iġri. Għata jidħol ġewwa. Ejdla l-mara u r-raġel u t-tfal u l-mami u d-dadi tkellimniex ħanenala. ħammur għatta nikol il-kelma. Nibla għad fit-telefon. U qabel ma toħroġ minn dik il-kamra tiddi għax Alla ħareġ miegħek. Illustrament tidher differenti x'għamilt. Dħalt fil-kent tiegħu. Halleluja. U jsejjaħ li u jiena nwieġbu miegħu nkun fid-dwejjaq tiegħu u neħilsu u nerfalu ġieħu u b'amor twil nimlih u nurih is-salvazzjoni tiegħi. Gloria lil Mulej. Halleluja. Jesus. ħanidkom storja ta' wieħed John G. Lake. Kemm minnkom smejtu b'John G. Lake. Mela John G. Lake kien raġel talla apostlu bejn 1800s u 1900s. Kellu familja kbira. Kien bniedem li anke kellu suċċess fil-business tiegħu. Intaqa' ma' raġel ieħor tal-mulej u beda jisma' il-messaġġi tal-Vanġelu u missewh. U għalkemm kien jaf li hemm sejħa fuq ħajtu mal-ewwel dbijat mis-sejħa għalkemm xorta baqa' Kristjan, ma baqa' dbijat mis-sejħa. Sakemm kien hemm il-mara tiegħu li mardet b'marda u kien hemm nies li bdew imutu bil-mart fil-belt fejn jgħixu. U dan kellu revelazzjoni. Il-predikatur li kien jisma' kellu revelazzjoni oħra, kellu revelazzjoni tal-Apostli kapitlu 10 vers 38. Fejn l-Iskrittura tgħidlek għax intom tafu kif Ġesu Kristu kien midluk bl-Ispiritu Santu, kien ikkonsagrat bl-Ispiritu Santu. U kif u mar u jdur jfejja u jaħles il daw kollha li kienu oppressati mix-xitan għax Alla kien miegħu. Sewwa u John G. Lake kellu qabad revelazzjoni, isimgħuha moħħkom hawn. Morru fil-Ktieb ta' Romani issa, morru hemm. Romani. U dan raġel John G. Lake kellu familja kbira, kellu sejħa fuq ħajtu però ħarab mis-sejħa tagħha tiegħu. U darba minnhom il-mara tiegħu mardet u kienet qed tmut. U t-tobba qalulu li ħatmut, il-mara tiegħu kienet ħatmut. U dan kellu revelazzjoni waqt li qed ifittex il-mulej fit-talb. Alla taraħ revelazzjoni ta' din il-kelma simgħuha, Romani kapitlu 8. Fil-kors l-istorja tal-moviment tal-Ispiritu Santu fil-Bible College għandna dan il-kors. U ara mill-Iskrittura fejn tgħidlek isimgħu, Romani kapitlu 8. Ħanaqralkom vers wieħed imma u tnej li kellu revelazzjoni tagħha kien tnej. Mela issa ma hemm ebda kundanna għal dawk li jgħixu faqda ma' Kristu. Inta tgħix faqda ma' Kristu? Ma tistax tikklejmja l-wedid ta' Kristu
u ma timxix ma' Kristu. Għax il-liġi tal-Ispirtu, kulħadd jgħid liġi. Fejn hemm liġi, joġbok u ma joġbokx dejjem taħdem. Għax hija liġi. Jiena ma toġobnix il-liġi tat-taxxa, imma taħdem xorta u jkun nħallasha. Ma toġobnix il-liġi tal-gravità għax kieku minflok naqbad aeroplan kieku ntir. U apparti li nifranka irux ma ta' flus ta' ticket, nifranka l-kjujiet, il-perikli. Hemm liġi tal-gravità. Mela lajja liġi taħdem dejjem. Aħna maħniex taħt il-liġi ta' Mosè, imma aħna sa taħt liġi oħra, liġi oħra ħafna iktar. Ismawha. Għax il-liġi tal-Ispirtu li jagħti l-ħajja fi Kristu ħelsitni mill-liġi tad-dnub u tal-mewt. Mela hemm żewġ liġijiet. Moħkom hawn. Hemm il-liġi fejn topera id-dnub. Hemm il-liġi fejn jopera l-biża'. Hemm il-liġi fejn jopera il-mart. Dik liġi. Imma hemm liġi aqwa. Hija l-liġi tal-Ispirtu tal-ħajja talla. Hija l-kelma Zoe. U dak kellu revelazzjoni tal-liġi talla. U kellu revelazzjoni li ju ħaġa waħda malla. Ara l-Bibja u emmina. Hello. Kellu ara l-Bibja u emmina. La jiena maqgħod ma' Ġesu Kristu ħaġa waħda fi Kristu, li jiena saħajti hija Kristu, li jiena u Kristu ħaġa waħda maqudin, jiena nammar fil-kent tiegħu, jiena nammar fid-del tiegħu, halleluja, Alla li jista' kollox jammar fija, akbar dak li hemm fija minn dak li hemm fid-dinja. Jiena parti mill-ġisem ta' Kristu, u ġisem Kristu m'għandux mart. Kristu m'għandux mart. U jekk il-mart jiġi kontra Kristu, il-Kristu mhux ħajbardu. Imma di tkollok revelazzjoni ta' għax ħafna kristjani jafu li aħna l-ġisem ta' Kristu, ma kemm jgħixu bir-revelazzjoni. Number one, kieku verament ikollhom revelazzjoni tal-jum għal-jum ħaġa waħda ma' Kristu, ma jitolbu xoħra waħda talba l-Madonna, l-Patri Piju, l-Papit li għaddew, u laqqas ġejjin ma jitolbu oħra, għax ġew ma' ħaġa waħda miegħu. Hi, Jesus. Yes, son. I need you. I'm here, son. Where? Inside of you, son. Can I come to you, Lord? I'm already here. Don't leave me, Jesus. I can't. I'm stuck inside of you. Between the nose. Għantikom xi ħaġa li toffendi reliġjużi. Reliġjużi anke xi wħud jissejħu pentekostali ta' ġifieri evangeliċi. If you've seen me, you've seen God. I'm one with Him. I'm not God Almighty, but I'm where He goes, I go. Where I go, He goes. Imma aħna ġejna jgħidu li aħna ġejna ta' Kristu li aħna ħaġa waħda malla, dak kollha fil-Bibja qegħdin. Imma m'hemmx revelazzjoni għax hemm wisq reliġjon. Allura ma ngħixu b'din ir-revelazzjoni x'għamel dan raġel John G. Lake u kienet Hagin l-istess simili bħalu. Ħanilkom aħwa. In-nies li bidlu d-dinja kellhom revelazzjoni. Li bidlet li hija revelazzjoni. U li ħadd biddel is-sitwazzjoni ta' ħajtek hija revelazzjoni. U dar raġel kellu revelazzjoni għal sena ftit la hija liġi ma tittaħdem dejjem. Kulħadd jgħidha la hija liġi tittaħdem dejjem. U da maru talab fuq il-mara tiegħu. U talab biex jirrilisja il-ħajja ta' Kristu. U di fiqet. U semaw ir-raħal kollha li fiqet il-mara tiegħu li kienet tmut. U bdew jiġu ruxmata nies għandu. Insomma l-istorja tkompli li mbagħad il-mulej se jaħlu jmar South Africa fejn kien hemm dik il-misħuta kienet bubonic plague. Kien hemm il-bubonic plague li bdiet toqtol ruxma ta' nies.
U da beda anka jitfen in-nies u għalulhom inti ma tibżax. Għalulhom le. Għalix. Għalulhom għax ma tistax taħdem fuqi għax Alla jammar fija, l-ħajja Alla tammar fija. Kif imma? U anka għamlu saħansita dan huwa kollu reġistrat, da kollu dokumentat. Qabdu virus, kien hemm wieħed raġel li kien għaddu kif miet bil-virus u qabdu biċċa mill-virus u għalilhom ġibu għamlu fuq idejja. U għamlu ilu fuq idejh taħt il-mikroskopu u bdew jaraw il-virus jinqatel jiddiżintegra. Allora mettilkomx li l-ħajja il-liġi tal-ħajja ta' Kristu fija hija ħafna ikbar mill-ħajja tal-mewt u tad-dnub. Allura waħda mill-affarijiet li ngħid jiena ta' spiss fuq ħajti hija for the law of the spirit of life. Il-liġi tal-ispiritu tal-ħajja tammar fija. U l-liġi tad-dnub m'għandha l-ebda jed fuq. Il-liġi tal-mart m'għandux jed fuq. Ħanirgħu maħwa li kieku l-ġisem ta' Kristu jgħix bli revelazzjoni ma jkollux healing service ieħor darb'oħra. Għax din hija liġi u hija liġi topera dejjem. Morru fil-ktib ta' Kolossin u nispiċċaw bdi. Praise and worship team, come. Kolossin. Isimgħu għadi, this is powerful. Dan il-messaġġ mhux għan-nies reliġjużi. Dawn huma messaġġ għan-nies tas-saltna. Li jgħixu fil-amara u jagħmru fil-kien tal-għoli. Isimgħu waħwa. Tiftakru xtajt Romani kapitlu 8 vers 11? Għax l-istess spiritu li qajjem il-Ġesu mill-imwiet, kulħadd jgħid l-istess spiritu. Kemm hawn minnkom għandkom aptit preaching oħra issa. Xud minnkom qed tolli idejkom because you're too nice. Isimgħu nħajdikom. Li kieku naqbdu Romans 8:11 bis-sina inti. Ġesu Kristu ma qamx mill-imwiet mewta regolari da. Meta l-iskrittura tgħid l-istess spiritu li qajjem Ġesu Kristu mill-imwiet. Ma dik il-mewta ta' Ġesu ma kienx bħal ta' ħadd ieħor da. U mhux l-imwiet bħal ta' ħadd ieħor, mewta ħafna għar minn hekk. Il-Bibja tgħidlek l-istess spiritu li qajjem Ġesu Kristu mill-imwiet jammar fikom. U l-Bibja tgħid tfisser hekk kara fil-Grik tfisser u dak l-istess spiritu li qajjem Kristu mill-imwiet li jammar fik iqajjem bl-Ingliż waħda mit-translations hija regenerate and rejuvenate. Your body. Dak l-istess Spiritu Santu li jammar fik. Mhux just there to speak in tongues. And by the way, speak in tongues a lot. Għax insejt ngħidilkom di. Għax meta titkellem bl-Spiritu, waħda mill-affarijiet inti sabu riċerkat bix-xjenza li meta nitkellmu bit-tongues, l-iskrittura tgħidlek li mhux l-iskrittura, sorry, ix-xjenza sabet li moħħna ma jaħdimx l-istess bħal ma jaħdem meta nitkellmu b'lingwi oħra. U apparti minn hekk, xi ħadd ukoll sab għamlu riċerka li meta bniedem verament kellu l-esperjenza ma' Kristu, sabu li anka d-DNA ta' Kristu ta' ġismu tinbidel. Il-Kristjan, għana jidilkom aħu. Il-Kristjanizmu naħseb mod ġenerali għadu ħafna babyhood fid-dinja kollha. Anka jekk naqbad il-Kristjani kollha b'mod ġenerali, ngħidilhom intom qed tgħixu bħal Kristu qabel ma mitur xaxta. Aħseb wara meta l-mulej jgħidlek inti msejjaħ biex tgħix bħal Kristu imqajjem mill-imwiet. We're just partly, little bit, touching the fringes of revelation. Għax jekk jiena u inti nemnu l-Bibja,
L-ewwel Ġwanni 4:17. Bħalma hu. Issa bħalma hu issa hekk aħna f'din id-dinja. Nista' ngħidilkom milli nara il-maġġoranza ta' Kristjani m'għandhomx jaqsmu xejn ma' Kristu kif inhu issa. Qas meta kien fid-dinja ukoll kien tajjeb ħaseb wara kif inhu issa. Ma jitkellmux bħalu, ma jaġixxux bħalu, ma jaħsbux bħalu, imma jaġixxu Kristjani reliġjużi, defeated, msekna, povri u ta' min jitħassaru. Meta jina u inti msejħina hawnhekk biex aħna din id-dinja niddominaw fuqha. Niddominaw fuq il-mart, niddominaw fuq il-viruses, niddominaw fuq kull seta u qawwa u ħakma. Dik is-sejħa tiegħek, dik hija sejħa reali tiegħek fi Kristu. Romani 5:17. Dik hija sejħa reali tiegħek. Kemm minna jiena u inti qed ngħixu r-realtà tagħha. Meta aħna stqarrejna u hekk hu li r-realtà tiegħi hija differenti minn tad-dinja. Bil-kemm ma ngħidlekx xi ħaġa ġar, bil-kemm ma ngħidlekx li xi kultant id-dinja jimxu bimħabba bejnietom iktar milli jimxu l-Kristjani bejnietom. Kemm aħna l-bogħod? Għax meta nara nies fuq il-Facebook jattakkaw ċertu preachers, ċertu hekk imsejħa Kristjani jaġixxu jagħmlu hekk, mhux id-dinja. Imnalla li salvati bil-grazzja. Halleluja. Isimgħu, jekk intom irxuxtajtu ma' Kristu, taf li jiena u inti rxuxtati ma' Kristu. Aħna mhux ħan irxuxtaw ta' ma' Kristu, aħna rxuxtajna ma' Kristu. Nixtieq nagħmilkom messaġġ darb'oħra kif biex intom taraw it-tens tal-verbi fil-Bibja. Ħafna mill-Kristjani dejjem iħarsu l-qudiem sa jagħmel il-mulej. Meta jien inti aħna rridu dejjem iħarsu lura actually x'tiġa għamel il-mulej. Jekk intom irxuxtajtu ma' Kristu, fitxu l-ħwejjeġ tas-sema fej Kristu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla. Aħsbu fil-ħwejjeġ tas-sema mhux fuq dawk tal-art. Kemm indum naħseb fuqhom? Kontinwu. Għax intom mittu mela jista' joqtlok xi ħaġa, il-mejjed jista' jmut iktar. Għalhekk l-affarijiet tad-dinja ma jistgħux jistikjaw miegħek jekk inti mejjed. Imma ħajjitkom moħbija, smajt issa, fil-ken tal-oli. Ħajjitkom moħbija fl-imkien ma' Kristu fejn falla. Jina moħbi falla. Int moħbi falla. Eżis aħwan ilkom storja vera di. Għal kien hemm raġel Kristjan fi żmien tan-Nazi. U dak kellu l-mulej u kellu relazzjoni qawwija mal-mulej. Mela ġew in-Nazi fid-dar tiegħu u beda jitlob għal protezzjoni tal-Alla. U beda jiddikjara salma jintu għan fuq ħajtu. U ma kellu imkien fejjaħ jinħeba. He stood still, baqa stillek. In-Nazi bil-soldati għaddew minn qoddim u hekk bil-soldat. Qed iħarsu leħ u ma raħux. Telqu d-dar qalu għaw ma uħat u qed iħarsu leħ, wiċċ u wiċċ. Do you know what that's called? Hidden. Fis-sigrit. Fid-dell. M'għandix ħin iktar. Fis-skrittura tgħid. Fis-Salmi ħanilkom fejn. Fis-Salmi 27 verse 5. Tgħidlek aħbini fis-sigrit il-post tiegħek. Taf li Alla għandu post sigrit? U dak il-post xi darba nipredkalkom iktar fuq. Huwa l-post fejn laqqas id-demonju ma jista' jsibek. Did you know that? He will bypass you and he will not see you. Do you know when he sees you? When he sees earth. Għax hu d-dominju tiegħu fuq id-dinja. Ħanerġa' ngħidilkom dik. Ix-xitan lili u lilek jarana, taf meta? Meta naġixxu fil-ġisem. Għax Alla taħ id-dominju fuq it-trab tal-art. Imma fl-ispirtu
fuq dak li huwa ħaġa malla m'għandux dominju. Allura lek x'jagħmellek jipprova jwaqqak fin-natural, iwaqqak fil-ġisem biex jidħol u jibda jirrenja ftit ftit. This is powerful. Tonight you have been fed the King's buffet. My. Ħankomplu. Mela, għax intom mittu u ħajitkom hija moħbija. Kulħadd jgħid jiena mitt, ħajti hija moħbija. Flimkien ma' Kristu Ġesu. Ix-xitan ma jistax isibni, ma jistax jarani u ma jistax imissni. Għax biex imislili irid jgħaddi minn Kristu għax jien fih u Kristu fija u jien ħaġa waħda mal-Alla. Aħwa, dan huwa messaġġ tal-aħħar ta' żminijiet. Għax l-Iskrittura tgħid, morru qraw Esodu 15. Morru qraw Deuteronomju 28. Fejn ngħidilhom dawn il-pesti kollha ma jmissukomx. U ħanejdkom biċċa oħra. Daw kienu taħt patt skont Lut kapitlu 8 vers 6 iktar dajjef binqas privileġġi u binqas barkiet. It was a weak covenant. Il-Bibja tgħidlek issa aħna parti minn patt ħafna kbar, barkiet u promessi u wedid ħafna ħjar u d-darba s-siġilat bid-dem tal-la nifsu. Nazzar dan ngħid li ħafna Kristjani laqqas qed jgħixu biżżejjed tajjeb għal taħt il-patt il-qadim aħseb wara ġdid. Jesus, where you are, pray right now. Talk to Jesus right now. Tkellem mal-mulej issa li jammar fik. Alla l-Ispirtu tal-Alla li qajjem il-Kristu mill-imwiet jammar fik. Kellem jew issa tħares lejja, għala għajnejk tħares lejja. Marid il-ħadd minnkom tħarsu lejja. Tkellem ma' Ġesu Kristu issa stess. Itlob bl-Ispirtu. Indem fejn tkellimt void, fejn ast, fejn dajt, fejn ma xuftejk bis-sejt affarijiet li l-Alla idar druħ, fejn rajt u komplejt tara affarijiet li l-Alla iniktuħ, fejn għamilt affarijiet li inti tajt wisa lill-ladu biex jaħkem f'ħajtek. Sokara shaka babasika. Pray in the Holy Ghost right now. Pray from the bottom of your busema. Rachika tomokusa kalamandra. Zoka yarina makoro tumalata kata. Sora mama hati kiatobo kosata. Pray in the Holy Ghost. Romiana si alamandria boko sinamayada. Rono malamanana kaya rabadobo sinalamandria bodoso. You are building your most holy faith. Inti għaddibni l-fidi l-aktar għaddisa tijak. Sola mama ki dia baba koro do bossanda daba. Loro ramaya ki aramando robonia bebika. Oh, he who dwells in the secret place of the Most High, he shall abide in the shadow of the Almighty. And I will say to you, O God, you are my refuge and my fortress. You are my God in whom I trust. For it is you who deliver me from the snare of the shepherd and from the deadly pestilence and viruses. The blood of Jesus gave us all of this, says the Father. The blood of Jesus. The blood of Jesus tag dan il-word kbir. Diddem qaddis ta' Kristu. Simanda boyo mondiri bisai. Solo barra bajbo kodro bidassa. Zur il-Malta għawdex mulejn.
li ħafna minnhom jissejħu bismek. ħafna jgħidu li inti l-mulej. Imma mulej, ħafna minnhom aħna ukoll inkluż. Ma ngħixux bir-revelazzjoni kbira li inti għandek għalina u li ġibtinna fuq din id-dinja mulej qaddis biex aħna nirrenjaw f'din il-ħajja permezz tal-ħajja ta' Kristu li qajjimna halleluja rxaxtajna miegħu bija halleluja. Grazzi mulej lill-liġi tal-ħajja tal-mulej tammar fina mulej. Il-liġi tal-Ispirtu tal-ħajja fi Kristu tammar fija issa stess. Il-liġi tal-ħajja tal-mulej u l-liġi tal-Ispirtu ta' Kristu tammar fina issa stess. Sola ma kjara baba dosso. Jekk taqbad dir-revelazzjoni ma tpejjib sigaretti ieħor f'ħajtek. Jekk taqbad dir-revelazzjoni ma tuħux droga oħra f'ħajtek. Jekk taqbad dir-revelazzjoni ma tarax pornografija aktar f'ħajtek. Jekk taqbad dir-revelazzjoni ma tistax timxi fin-noqsa maħfra. Sola ma kajjira no moko mala dikki dajja bo. Siemana ko Maria disiki. For I see everything, says the Father, and nothing is hidden from my sight. Mem xejn moħbi qudiem għajnejja jgħid il-mulej. U milja ruħek qudiemi jgħid il-mulej. U milja ruħek qudiemi jgħid il-missier. Somanija baba bukoronda jessi. Ma tilkomx li intom l-ambasċaturi tiegħi. U l-ambasċatur tiegħi jirrappreżenta lili mhux lilu nnifsu. L-ambasċatur tiegħi jirrappreżenta lili mhux lilu nnifsu. L-ambasċatur jirrappreżenta lil dak li batu mhux dak li mar. Ziba ja mokondri bis-sada la moko. Aw xi ħadd illejla għandek bżonn tibda dil-ħajja ġdida fi Kristu. Aw xi ħadd illejla tixtieq u għandek bżonn tibda dil-ħajja ġdida fi Kristu. Olli jdejk hawnhekk. Aw xi ħadd olli jdejk. Hallelujah rabba soko. Pray in the Holy Ghost. Hallelujah rada bassokota. Mole qaddis inroxxu d-dem ta' Ġesu Kristu fuq Malta u Għawdex. Stay in worship. Stay in worship. Ibqaw fil-qima bradja u bossokata. The Holy Spirit is working right now. The Holy Spirit is moving right now. Sola mandiria manamako. Prayanimako maraki. Koromondiria manalabatoso. Pray in the Holy Ghost. Worship God right now. Intercede for this nation. Intercede għal dawk li umamorda. Dawk it-tfal li sabu bil-coronavirus. Father, Lord, will release the power of your covenant. Mulej nirelease jaw il-qawwa tal-pat tad-dem ta' Kristu Ġesu fuq din l-art, fuq dawk it-tfal, mulej fuq dik it-tifla li sabuha bil-coronavirus, mulej u l-familja tagħha, l-mami d-dadi tagħha, mulej qaddis il-familja tagħha, mulej nirelease jaw il-qawwa tal-pat tad-dem fuqhom, mulej qaddis nirelease jaw il-qawwa ta' kandro ya makalibi kotobakata. Il-qawwa ta' dak il-pat mulej, pat li ġej mis-sema mhux fuq din l-art. L'aria boko domnia sia mama la broina singa mandro yomono. Sababa koma na kandria badosso. La brokotia mambaba beasi. Abba Father, nitolbok biex inti tirrilisja revelazzjoni fuq il-poplu tiegħek River of Love. Nitolbok mulej bħalma talbek il-qaddej tiegħek Pawlu biex tagħti lilna lill-Kristjani kollha ta' din l-art, il-pastors, il-mexxejja, d-djakni, l-elders, l-evangelisti, il-profeti, apostli, biex jkollhom revelazzjoni. Mulej qaddis ħajt neħħa l-puntar tas-seba' jgħid il-mulej! Neħħu minn bejnkom! Remove from your midst the pointing of the finger, says the Father! You have grieved my spirit. Neħħu l-puntar ta' subajkom. Repent. Live up to the life that I've called you to. Eħx għal-ħajja li nsejjaħlek biex teħx.
Jina tajtek il-ħajja ta' ibni. U da kollu li jinti tgawdi sewa l-ibni kollox jgħid il-missier. ħafna minnkom tiġu għaw f'dan il-post għaddis jgħid il-mulej. Għax mandkom xejn aħjar x'tagħmlu b'ħajtkom. Imma jina rridek ħafna iktar minn hekk jgħid il-mulej. Jina rrid ngħix ħaġa waħda. Irridkom tkunu ħaġa waħda miegħi. Għax bekk biss tista' ssir il-fejqan ta' artkom. Bekk biss tistgħu taraw is-sopranatural. Bekk biss tistgħu taraw dan il-pajjiż idur lejja. Shababakondria basi. I call leaders in this nation to repent. Intercede right now for the leaders of this nation. Pray fervently from your heart. Itolbu bil-vervu. If possible, please, nobody moves. Honor the presence of God. Hadma itchala peace, please. Shaka baboro namasiela badroyoso. I hear in my spirit. Call the leaders of this nation to repent. Sejjak il-mexxejja ta' dan il-pajjiż biex jindmu. Anke mexxejja reliġjużi f'ta' kull denominazzjoni. Inna mudullej għalejn il-mulej. Sakaya borono masiyama. Before something worse come upon you. For I have heard the prayers of my children to protect you and to preserve you. But I cannot turn my face away from abominations that have been done in this nation. Yet I have looked at you with mercy. Sissa ħares lejkom bil-ħnina. Raya bokodo basia lamandria bosotaka. For I am ready to shake this nation up. For this nation has become proud before my eyes, says the Father. My Lord and my God, I yield myself to you. Mure adis. Kamano kondria basia lamandro menakasi. Sambaba barokodobosa. Lord, I will say only what I hear you say. Jina ngħid biss dak li nisma' lilek tajt mulej. Kiabokorotobossanda baba. Habokindi kiri disobola nana. Yo kombreyana na simba bokutura baraba sidrai. Kabara kosoto. Jesus. Għal daw kollu li tarawna mill-YouTube. Itlob minn qalbek il-mulej. Jekk inti jattara dal-messaġġ u tixtieq tagħti ħajtek il-Ġesu Kristu bis-serjetà. Kull ma għandek tagħmel il-mulej tiġi f'qalbek. Ejdi talba warajja minn qalbek, missi qaddis. Jina smajt il-kelma tiegħek. Nindem minn nubieti u ndur b'qalbi kollha lejk. L-istess ħajja ta' ibnek Ġesu Kristu irrida fija. Aħsilni bid-dem prezzjuż ta' Ġesu. U nara fil-lum li jina midneb u għandi bżonnok fil-ħajja tiegħi. Għandi bżonn nitwieled minn ġdid verament. U mulej mill-lum il-qudiem nibda relazzjoni ħajja miegħek. Aħfilli d-nubieti. U mullim l-qoddim, ejja f'ħajti, ejja f'qalbi Ġesu. U renja int f'ħajti, f'ġismi, f'kull ċellola ta' ħajti, ta' ġismi u ta' moħħi u ħsibieti. Irrenja int bħala l-mulej, għal-glorja tiegħek Messier. Amen. Hallelujah. God bless you, YouTube viewers. Let's all